Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. Nofru din il-quddisa għal ruħ Mananni u George Mizzi. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw dawn il-misterji qaddisa. Nistqar l-Alla jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u billi ħallejt mirjieti, ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqaddsa Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Nitolbu, o Alla, int turi d-dawl tal-verità tiegħek lil dawk li jitbedu mit-triq it-tajba u bekk tgħinhom jerġgħu jisibuha. Għamel li kull min jistqar li huwa nisrani ibiet minnu kull ma jtebba lil dan l-isem u jfittex biss li jammillu ġieħ. Bibnek Ġesu Kristu Sidina li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari il-ktieb tal-profeta Iżajija. Fi żmien Aħaz bin Ġotam bin Użija, sultan ta' Ġuda, ġara li Rezim sultan ta' Aram u Pekah bin Ramalija, sultan ta' Izrael, telaw Ġerusalem biex jaħbtu għalija, imma ma felħux għalija u waslu l-aħbar f'dar David u qalulu. Aram waqqaf il-kap f'Efraim u qalbu u qalb il-poplu tredu bħalma jitredu il-frijaj fil-mażġar bir-riħ. U l-mulej qal lill-Iżajja, mur iltaqa' ma' Aħaz int u ibnek ftar fis-sieqja tal-ġibja il-fuqanija fuq triq il-għalqa tal-ħassil u għejdlu, qis li sserraħ rasek, la tibżax, la taqtax qalbek quddiem dawk iż-żewġ fdal ta' ħadbiet idaħnu mill-qilla tar-rabja ta' Rezin, ta' Aram u ta' bin Ramalija. Għax Aram, Efraim u bin Ramalija naħsbu id-deni kontrik u qalu ħanitilgħu għal Ġuda, naħtfuha f'idejna u nġeluha toqgħod għalina u nqiegħdu sultan fuqha lil bin ta' Bal. Dan jgħid Sidi l-mulej, dan ma jseħħx u ma jkun qatt, għax ras Aram Damasku u ras Damasku Rezin 65 sena oħra u Efraim issir bċejjeġ ma jibqax poplu. U ras Efraim Samarija u ras Samarija bin Ramalija jekk ma temnux ma tibqgħux sħaħ. Il-kelma tal-mulej. Alla jżomm il-belt tiegħu sħiħa għal dejjem. Alla jżomm il-belt tiegħu sħiħa għal dejjem. Kbir il-mulej ta' min ifaħħru ħafna fil-belt ta' Alla tagħna. L-olja qaddisa tiegħu olja mill-isbaħ, l-għaxqa tal-art kollha. Alla jżomm il-belt tiegħu sħiħa għal dejjem. L-olja ta' Sion fil-qalba tat-tramuntana hi il-belt tas-Sultan il-Kbir. Alla fil-fortizzi tagħha wera ruħu bħal sur qawwi. Alla iżomm il-belt tiegħu sħiħa għal dejjem. Ara, is-slaten ingħaqdu, imxew il-koll flimkien, kif rawa baqgħu mistaġba tfixklu u ħarbu. Alla iżomm il-belt tiegħu sħiħa għal dejjem. Hemm ġebdithom roda kbira u wuġieħ bħal dak tal-ħlas. Bir-riħ tal-vant int tfarrak l-ġfna ta' Tarsis.
Alla iżom il-belt tiegħu sħiħa għal dejjem. Alleluja, alleluja. Illum la twebsux qalbkom iżda isimgħu leħen il-mulej. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien, Ġesu qabad iċanfar bisħieħ lill-bliet li ma wrewx indiema minkejja l-ħafna mirakli li kien għamel fihom. Ħażin għalik Korozajn, ħażin għalik Betsajda, għax minkejja il-mirakli li saru fikom, għax li kieku l-mirakli li saru fikom saru f'Tir u Sidon, kieku ilhom li wrew indiema bl-ilbies tal-ixkejjer u l-irmiet. Iżda ngħidilkom li jum il-ħaq għad ikun eħfef għal Tir u Sidon milli għalikom. U int Kafarnaum taħseb li tola sas-sema sa net għad titniżżel, għax kieku il-mirakli li saru fik saru f'Sodoma, kieku għadha wieqfa sal-lum, imma ngħidilkom li jum il-ħaq se jkun eħfef għall-art ta' Sodoma milli għalik. Il-kelma tal-mulej. Evangelika dikta deleatu nisbu. Ek qoddim dawn il-kelmiet ta' Ġesu nistgħu narfu l-uġieħ tiegħu u li jintbagħat mingħand il-Missier biex jerġa' jħabbeb l-umanità miegħu, biex jerġa' idawwar il-qalb tal-poplu tiegħu lejn il-Missier u din tiġi rrifjutata. Hekk quddiem dan aħna nistgħu nagħmlu dan il-ħsieb fuqna nfusna u ngħidu imma kemm fil-verità ħajti qalbi hija mdawra lejn il-qalb tal-Missier permezz ta' Ġesu. Ġesu jagħmel xi differenza verament f'ħajti, għalija huwa dak li hu indispensabbli. Għax jekk qalbi inħalqet bħala l-wok, bħala post fejn hemmhekk nintaqa' ma' Alla biex tista' tintela jekk mhux bl-eternità sħiħa, nista' nimlija b'xi ħaġa oħra jekk mhux b'din l-imħabba, tista' tkun sodisfatta xi darba jekk mhux għax tistrieħ f'Alla. Għalhekk ejja nitolbuh il-grazzja li ħajjitna kollha tkun immudellata fuq din l-imħabba, tal-imod li anki dawk ta' madwarna mill-imħabba tagħna li aħna għandna lejn Alla jużufruwixxu bl-imħabba tagħna lejhom, tal-imod li l-ħarsa tagħna tkun dejjem fuq Alla u ndawru l-ħarsa ta' dawk ta' madwarna lejh ukoll. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Hekk ejja nresqu t-talbiet tagħna lejn Alla l-Missier permezz ta' Ibnu għaliex il-koll ħaġa waħda fl-Ispirtu Qaddiż tiegħu. Nitolbu biex inkunu sinjal tal-imħabba ta' Alla b'mod kostanti u ma' kulħadd. Nitolbu il-grazzja li qatt ma nħallu il-grazzja ta' Alla tiġi fuqna mingħajr ma nintebħu u waqt li nkunu grati lejn Alla nħalluha tikber fina. Nitolbu għal familji kollha biex ikunu xempju ta' kif għallu liet ta' kif anki fit-tbatija jistgħu jkunu sinjal tal-imħabba totali. Dan nitolbulek bi Kristus Sidna.
nitolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Ħares mulej lejn l-offerti li l-Knisja qiegħda tagħmillek hija u titolbok u għamel li l-poplu fidil tiegħek jieħu minnhom is-saħħa biex jikber fil-qdusija bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfew qlubna l fuq. Niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Missier Qaddis tajjeb u taġrid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr bibnek il-Għażiż Ġesu Kristu. Il-verb tiegħek li bih għamilt kollox, li jint battulna bħala Salvatur u Feddej, magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u mwieled minn Marija Verġni. Huwa temm ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmien għall-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int, mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħa il-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu il-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed li inna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franċisku, mal-Isqof Marju, mal-Isqof Maħtur Anton u mal-Ministri tiegħek kollha.
Ftakar fil-qaddejja tiegħek ma' Nanni u George Mizzi li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxuxtaw għal ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġin Mqazza, Omm Alla Marija, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina, u la daħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-Apostli tiegħek, inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi. La tħarrix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf tal-Alla mulej Ġesu Kristu nitolbu li din itqarbina bil-ġisem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-ħina tiegħek tkun għalija ħarsien u fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja, ħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Tiegħi miskelma waħda u ruħi tkun fejn. Il-ġisem ta' Kristu.
għamil mullej li nilqu b'qalb safja li kienu bix-xoq laħat biex dan id-don li inti tajtna jiswilna ħajja ta' dejjem. Gloria al Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Gloria al Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Gloria al Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. Irċivejna mulej id-doni tiegħek. Nitolbuk li nersqu sikwit lejn dan is-sakrament biex ikollna fina il-qawwa salvazzjoni tagħna bi Kristus Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.